Kif intom? Illum qed nitkellmu fuq kif Ġesu qajjem lil Lażru mill-mewt. Tinsewx tafsu like, subscribe. Grazzi li segwuna. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Hekk qal Sidi l-Mulej, ara, jiena niftaħ l-oqbra tagħkom, poplu tiegħi, u nġibkom lura f'art Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena l-Mulej, meta niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom, poplu tiegħi. U jiena nqiegħed ruħi fikom u terġgħu tieħdu l-ħajja. Inqiegħdkom f'artkom u tkunu tafu li jiena l-Mulej. Hekk għedt u hekk nagħmel, oraklu tal-Mulej. Għand il-Mulej hemm it-tjieba. Min iħl-art insejjaħlek Mulej. Isma' Sidi, il-leħen tiegħi. Ħajkunu widnejk miftuħa, jiena nitolbok bil-ħniena. Għand il-Mulej hemm it-tjieba. Jekk tal-ħtijiet intagħti każ, Mulej, Sidi min jista' jżomm sħiħ. Imma għandek hemm il-maħfra biex hekk inqimuk fil-biża' tiegħek. Għand il-Mulej hemm it-tjieba. Jilli l-Mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama. Tistenna ruħi lil Sidi aktar milli l-assisa s-sebħ. Għand il-Mulej hemm it-tjieba. Jistenna Iżrael lil-Mulej, għax għand il-Mulej hemm it-tjieba u l-fidwa għandu bil-kotra u li jifdil l-Iżrael minn ħtijietu kollha. Għand il-Mulej hemm it-tjieba. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Uti, dawk li jgħixu skont il-ġisem ma jistgħux jogħġbu lil Alla. Issa intom ma intomx taħt il-ħakma tal-ġisem, imma tal-Ispirtu. La darba hemm l-Ispirtu ta' Alla jammar fikom. Jekk xi ħadd m'għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, ta' mhuwiex tiegħu, jekk Kristu jammar fikom għalkemm il-ġisem hu mejjed minħabba fid-dnub, imma l-Ispirtu hu ħajjitkom minħabba l-ġustizzja. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-imwiet jammar fikom, Alla stess li qajjem lil Kristu mill-imwiet iqajjem għal ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħkom bis-saħħa tal-Ispirtu li jammar fikom. Glorja u tifħir lilek Kristu. Jienu l-qawmien u l-ħajja jgħid il-Mulej. Kull min jemmen fija dan ma jmut qatt. Glorja u tifħir lilek Kristu. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, ħut Lażru bagħtu jgħidu lil Ġesu: Mulej, ara, ħabibek marit. Meta sama l-aħbar Ġesu qal: Din mhijiex marda tal-mewt, iżda hija l-glorja ta' Alla, biex bija tingħata glorja lill-liben ta' Alla. Ġesu kien iħobbhom lil Marta u lil-oħta u lil Lażru. Meta sama li dan marad, baqa' jumejn oħra fejn kien u mbagħad qal lid-dixxipli: Ejjew nerġgħu immorru il-ludija. Meta wasal, Ġesu sab li Lażru kien ġa ilu 4 ijiem fil-qabar. Kif mela semet li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqgħu, iżda Marija baqgħet id-dar. Marta qalet lil Ġesu: Mulej, kieku kont daw, hija ma kienx imut. Imma wkoll issa jiena naf li kull ma int titlob lil Alla, Alla jagħtihulek. Ġesu qalilha: Huk jerġa' jqum. Qaltlu Marta: Jiena naf li jerġa' jqum fil-qawmien mill-imwiet fl-aħħar jum. Qalilha Ġesu: Jien hu l-qawmien u l-ħajja, kull min jemmen fija ukoll jekk imut jgħix, u kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Temmnu inti dan? Weġbitu: Iva Mulej, jiena nemmen li inti l-Messija, liben ta' Alla, dak li ġi fid-dinja. Ġesu ħass ruħu mqanqal u tħawad ħafna. Fejn qed tuħ staqsihom? Huma weġbuh: Mulej ejja u ara. U Ġesu beka. Għalhekk il-Lut qalu: Ara kemm kien iħobbu. Iżda xi wħud minnhom qalu: Ma setax dan il-bniedem li fetaħ għajnejn lama jagħmel ukoll li dan ma jmutx. Ġesu ħass ruħu imqanqal għal darb'oħra u resaq lejn il-qabar. Dan kien qar magħluq bi blata fuqu. Ġesu qal: Neħu l-blata. Marta oħt il-mejjed qaltlu: Mulej, issa beda jrejjaħ. Ġajlu 4 ijiem mejjed? Qalilha Ġesu: Ma qedtlekx li jekk inti temmen tara l-glorja ta' Alla? Imbagħad neħħew il-blata. Ġesu rafa' għajnejh il fuq u qal: Missier, irrodlok ħajr li smajtni. Kont naf li inti dejjem tismani, imma qed dan minħabba n-nies li hawn madwari biex huma jemmnu li inti batni. Kif qalek, għajjad bil-ħenoli: Lażru, oħroġ. U dak li kien mejjed ħareġ, bideħ u riġleħ infaxxati u b'maktur ma' wiċċu. Ġesu qalilhom: Ħallulu l-faxex u ħalliħ imur. Ħafna mill-Lut li kienu ġew għand Marija u raw dak li jagħmel Ġesu, emmnu fih. Din hi l-5 ġimgħa tar-Randan u ninsabu resqin aktar lejn lejt.
Il-qari tagħna fl-aħħar ġimgħat kien qed jippreparana biex jurina minu Ġesu. Bħal mara tal-bir, ir-raġel imwiela tama u Lazzru, aħna bil-għaġġ, omja, u anke mejta f'ruħna, imma ma nistgħu nagħmlu xejn biex insewwu l-problema. Ma nistgħux nimlew lil nfusna bil-ħajja divina, għax m'għandniex ħajja divina x'nagħtu, Alla biss għandu. Irridu nammettu li ma nistgħux insalvaw lil nfusna u neħtieġu xi ħadd li jsalvana. Ġesu hu s-Salvatur tagħna, dak li Eżekiel jikteb dwaru fl-ewwel qari. Niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom, poplu tiegħi. Hekk qed u hekk nagħmel oraklu tal-mulej. Fil-Vanġelu nisimgħu li Lazzru ilu mejjed 4 ijiem. Din il-mewt tal-ġisem tirrappreżenta l-mewt tar-ruħ. Lazzru kien fiżikament u spiritwalment tassew mejjed, imma hu kien ħabib ta' Ġesu. Ġesu kien iħobbhom lil Marta u lil Loħta u lil Lazzru. Ġesu beka għax ħass l-ġieħ tat-telfa ta' ħabib. Ħass il-firda li jġibu dnub u l-mewt. Meta nidimbu aħna nitbetu mill-ħbiberija ta' Alla. Spiss iridu nikmandaw aħna, nasbu li ma rridux u lanqas neħtieġu l-ħajja divina ta' Alla. Meta nagħmlu dan, inkunu nikkundannaw lilna nfusna għal-mewt. U Ġesu jitnikked. Ġesu jistaqsi fejn kienu qiegħdu l-ġisem ta' Lazzru, għax jfittixna l-koll meta nkunu mitna fid-dnubna. U jgħajjad, Lazzru, oħroġ, għax klimu joħloq u jġib fis-seħħ. Il-karba ta' Ġesu, il-istess leħen ta' Alla li qal, ħajkun id-dawlu. Lazzru joħroġ għandu mgeżwer fil-faxex tad-difna. Ġesu ma jimpurtax kemm aħna mejtin, leħnu jista' jerġa' jagħtina l-ħajja. Ġesu jgħidilhom ħollulu l-faxex u ħalluh imur. Għax hu jobgħod il-mewt u l-modi kif aħna norbtu lil nfusna bidnu u l-mulej u l-ħabib tagħna u jridna ħielsa biex inħobbuh għal dejjem. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!